Il-ħajja politika mhix qiegħda għal xi ambizzjoni personali, speċjalment f'dan il-mument partikolari. Aċċena għal dan il-kandidat għall-elezzjoni ta' mexxej tal-Partit Laburista Dr. Roberta Bela, li għal dal-boħra enfasizza l-importanza tal-aħna akbar mill-jiena. Dan huwa l-mument ta' kull wieħed u waħda minnkom, mhux il-mument tiegħi, mhux il-mument tagħkom, huwa l-mument tagħna l-kol flimkien, illi qegħdin f'mument partikolari għal pajjiżna li jiena konvint fiduċjuż ħafna li nistgħu noħorġu minna aktar b'saħħitna milli qegħdin illum, basta naħdmu flimkien. U jiena perswas u għandi dak il-kuraġġ minn kull wieħed u waħda minnkom, dik il-fiduċja minn kull wieħed u waħda minnkom li lesti li naħdmu flimkien biex nimbuttaw il-pajjiżna l-qudiem, biex nimbuttaw lill-partit il-qudiem u ta' bilħaq nistgħu nitkellmu dwar futur ħafna aħjar. Roberta Bela kienet jitkellem f'attività taħt it-tinda fil-Ħamrun, fejn fost rakkonti ta' kif sawruh ċertu esperjenzi personali spjega kif l-impenn fil-ħajja politika trid tinvolvi l-familja u li din tkun warajk hija kruċjali. Dan għaliex jemmen li l-għaqda fil-familja tista' tgħinek biex tieħu d-deċiżjonijiet il-korretti. Roberta Bela irringrazzja wkoll il-volontira tal-Partit Laburista tal-ħidma tagħhom, speċjalment f'dan il-perjodu ta' festi, li b'dedikazzjoni dejjem ħadmu mingħajr interess personali favur il-partit. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.